Meta wieħed ħares minn barra l-bini tal-isptar San Luqa ftit li xejn jara l-frott ta' suppost miljuni ta' euro li kellhom ikunu investiti biex minbini antik isir faċilità medika ta' klassi internazzjonali. Hekk qalet il-Gazzetta Sunday Times of Malta meta kru minn tagħha ħar ritratti tat-telqa li jinsab fiha wieħed mit-tlesptarijiet li l-Gvern Laburista għadda lill-Vitals Global Healthcare. Ir-ritratti pubblikati juru twieqi mottija b'tabelli minn flok ħġieġ, ħġieġ imkisser, iżda anke tabelli biex toqgħod attent li ma jmurx jaqa' fuqek xi ġebel. Dan kollu jikkonferma tħassib ta' ħafna fosthom tal-Partit Nazzjonalista wara li fl-2015 it-tlesptarijiet ingħataw lill-kumpanija bl-ebda esperjenza fil-qasam tas-saħħa. Ta' Vitals kienu nagħtaw l-isptarijiet San Luqa, Kerin Grek u ta' Għawdex mill-Gvern bil-wieda ta' investiment ta' 200 miljun euro. Ma dan kollu wara bis-sentejn dawn kienu trasferiti lil Stewart Healthcare. Ir-ritratti pubblikati l-ħadd jikkonfermaw filmati mxandra minn Net News aktar minn sena u nofs ilu fi frar tas-sena li għaddiet li wkoll kienu rew it-telqa li tħalla fija dak li xi darba kien l-isptar ewlieni f'pajjiżna. U llum wieħed jista' jinnota l-invażjoni ta' ħamim selvaġġ fil-waqt li t-tarax tad-daħla ta' wara u nofsu mfarrak b'ġebel imkisser. Fil-qorti bħalissa għaddejja il-kawża li fetaħ l-ex-ħab tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija biex dawn it-tlesptarijiet jerġgħu ikunu tal-poplu. Matul ftit tal-ġematilu riżulta wkoll li ta' Stewart stess ammettew li l-kuntratt u korrott u fraudolenti. Dan anke fid-dawl tal-fatt li grazzi għall-eks ministru Konrad Mizzi, il-Gvern Laburista ntrabat li jagħti 100 miljun euro lil ta' Stewart jekk il-kuntratt jitwaqqaf anke jekk dawn jitilqu minn rajhom. Ftehim li kien approvat mill-kabinet kollu fil-preżenza wkoll ta' Roberta Bela, li dak iż-żmien kien il-konsulent tal-Prim Ministru Joseph Muscat.